bil-qiegħda fuq il-bank l-iskola qed tissikka. L-għallim kellu bżonn li jieqaf qed inħossni nifga. Kelli bżonn li nieqaf nibża. Toqbad il-pinna deċidejt li nikteb l-ewwel ittra. Issa fimna li s-suċċess qatt ma kien ħabib mal-biża. Hemmen fik innifsek u tiftaħ parġwiena ikbar minn dal-wissa. Ma rridx imut bħal xi ħadd li qatt lanqas biss eżista. M'għandekx għalfejn tkun perfett jew fak in-nies ta' xorta jibqa' l-fatt li trid tiġġieled trid tissielet kuljum. Tifel b'moħħ matruż żgur li ġor qalbi kbar minn tal-iljon. Dan soldat li lest jiġġieled kull staġun. Lest li niftaħlek dal-moħħ u lest nipperswadixxi kull tip ta' miġnun. Grazzi lilkom li mill-bidu kontu qed tismawna. Grazzi tal-li selmu għal kull darba li tarawna. Grazzi tal-li kontu magħna lil kull min widneħu tagħna. Issa jien biss kull ma rritu u intom tkantaw magħna. Jien dejjem kont hemm fuq, nistenna lilek ittir biex ninaqdu tnejn flimkien. Naf li mhijiex faċli ġbin, trid taħdem biex issir dak li dejjem kont tixtieq. Saret ħolma dak li kont nixtieq. Saret ħajti din mużika ta' triq. Iktar minn wieħed mhumiex ħbieb. Inqajjem storbju fis-silenzju biskiet. Il-kelma ġriet aħna tajnija l-ġwiena biex jissebba ismewiet. Spiċċa l-moħħ li kien dejjem moħħu fin-nies. Da xogħol mhux ta' tpatija għax dil-arti trid il-ħsieb. X'inhi l-kalligrafija meta il-poeta miet. Issa tela l-qamar waqt li x-xemx marret inħbiet. Dal-mumenti ta' dlam li kelli miss magħhom ukoll. Għaddejt minn toroħ żiena bħali kandidnu bit-żomm. Ma jfissirx li għandek taqta' qalbek minn dal-ħolm. Meta sagru għal-fom għax kull min jolli deħ għandu xi xom. M'għandekx għalfejn taqta' qalbek jgħidu x'jgħidu n-nies. Kulħadd taħt sema wieħed avukati jew kien nies. Aħna rabejna l-ġwiena ħle ma mmurx fil-bieraħ jekk għamilt pass il qudiem noħodlok bidek għax hekk hu bix-xiera. Jien dejjem kont hemm fuq, nistenna lilek ittir biex ninaqdu tnejn flimkien. Naf li mhijiex faċli ġbin, trid taħdem biex issir dak li dejjem kont tixtieq. Tibqax tgħix fil-bieraħ dak li sar li kien. L-azzjoni qawwija ħafna iżjed minn dan il-kliem. Grazzi lilkom u grazzi l-missier. Kontu magħna mill-bidu, jalla tibqgħu sa tmiem. Grazzi lil kulħadd tas-support. Rand kapitlu 13. Grazzi tal-li kontu magħna mill-bidu u jalla tibqgħu magħna sa tmiem. Jien dejjem kont hemm fuq, nistenna lilek ittir biex ninaqdu tnejn flimkien. Naf li mhijiex faċli ġbin, trid taħdem biex issir dak li dejjem kont tixtieq.